Taljan jinsab fil-periklu tal-mewt fil-waqt li l-kollega tiegħu ġarrab xi ġrieħi wara l-isfronda saqaf bihom waqt li kienu qed jispezzjonaw xi xogħol li jrid isir f'residenza antika. Il-każ seħħ l-ħabta tal-10:15 tal-ħadd filgħodu fit-triq il-ġdida ħall-Luqa. Immedjatament fuq il-post intalbet l-assistenza tal-Protezzjoni Ċivili sabiex ħarġu lill-vittma minn qalb it-tifrik. Wara ħidma delikata li ħadet madwar nofs tiegħha, ir-raġel inħareġ minn ġol residenza u ddaħħal f'ambulanza fejn minn hawn ittieħed l-isptar Mater Dei għall-kura ta' diversi ġrieħi li ġarrab. Sieħeb il-vittma li derħireġ minn ġol residenza bi flokk kollu mċappas bid-demm ingħata l-kura fuq il-post sakemm eventwalment ittieħed l-isptar minħabba x-xokk li kellu fuqu. L-operazzjoni ta' salvataġġ li timmexxija minn Anthony Pizzani u Charles Grima mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Kif ukoll kien hemm jassistuhom iż-żewġ tobba tal-emerġenza, Dr. Michael Spiteri u Dr. Jonathan Joslin. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Rachel Loporto Montebello u l-investigazzjonijiet qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett ta' Luqa.